Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Xtrajt warda jew rigal lil persuna li tħobb għal jum San Valentinu jew ħerġin għal xi ikla speċjali? Jew forsi int persuna li tmur kontra dak li huwa msejjaħ bħala norma tas-soċjetà. Ix'inhi d-deċiżjoni tiegħek? L-importanti li tara fl-imħabba ta' madwarek ġejja mingħand min ġejja. One News tkellem mal psikologu Dr. Nicholas Briffa li fissrilna s-sinifikat ta' dan il-jum li lin mill-kummerċ f'jum San Valentinu u l-pressjoni li jitfa' fuq individwu biex jixtri l-aqwa rigal. Jiena naħseb li għandna ninfattmu minn dil-pressjoni li s-soċjetà kontinwament qed twaddab fuqna, mhux biss f'dan il-jum imma f'jiem oħra matul is-sena, okay? U nħarsu iktar lejn l-aspett simboliku tagħha, ċoe simboliku hija tfakkira li lil minn dak li għalina huwa prioritarju, waħda mill-aqwa prioritajiet li bħala umani importanti li tkun hemm huwa li fil-ħajja tagħna għandna xi nies li inħossuna maħbubin minnhom u aħna din inħobbuhom. Imma xi tfisser l-imħabba hija biss dik ta' bejn koppja? Jiena lija hekk niddiskrivi anke mill-esperjenza klinika tiegħi l-imħabba bħala l-għażla u l-impenn li inti tagħti importanza, kura u affezzjoni li xi ħadd. Okay? U allura din id-definizzjoni tal-kelma mħabba mhijiex biss marbuta allura għal min ġo relazzjoni romantika. Okay? Għax aħna naħsbu li kulħadd huwa mhux vera. Isu għandu sejħa, ħansejħilha hekk li jkun ġo relazzjoni romantika. Dr. Briffa nota wkoll li riċerkaturi li ħafna nies qed jażlu li jgħixu ħajja single u qed imorru lil minn dak li s-soċjetà tradizzjonalment tiddetta kif bniedem għandu jgħix. Illum għandek ħafna nies li maħabba mottivi ta' karriera, għażliet personali, esperjenzi passati, qegħdin jażlu li jgħixu ħajjithom bħala single. Okay? Biss importanti li jiena ngħid, dan ma jfissirx li aħna irridu nieqfu inħobbu. Anzi, ejja ma ninsewx nfakkar, dan huwa bżonn uman importanti ħafna li jekk xejn dil-festa tal-lum għandha tfakkarna.